B'investiment ta' 400,000 euro ser jingħataw ġdid il-ġnien Reġorġ 5 fil-Florjana permezz ta' dawn il-fondi li ġejjin mill-Fond tal-Iżvilupp u l-Ippjanar. Dan il-ġnien storiku li kien jagħmel parti mill-Isptar Boffa ser isirulu xogħlijiet ta' tisbieħ u manutenzjoni. Permezz ta' din lotja, il-ġnien li kien l-ewwel post f'Malta fejn ġew installati l-bandli ser ikun mammar b'outdoor gym kif ukoll b'kameras tas-sigurtà. Iċ-ċermen tal-Awtorità għall-Ippjanar Vincent Kassar qal li l-fond baqalu 28 miljun euro li jistgħu jintużaw mill-kunsilli lokali, mill-laqdiet mhux governattivi u anke minn kumpaniji privati. Dan bil-għan li jinħolqu inizjattivi ġodda fil-lokalitajiet u li fl-istess waqt ikunu ta' benefiċċju għar-residenti. Dan huwa ġnien pubbliku, jiġifieri għad hawnhekk għad-dispożizzjoni tan-nies tal-Furjana. Kif nafu l-Furjana hija post mibni densità daqsxejn kbira u popolazzjoni daqsxejn imdaqsa wkoll. Hawn ukoll ħafna traffiku li għaddi mill-Furjana, speċjalment dak it-traffiku li jidħol lejn il-belt, hawn ukoll il-cruise terminal hawnhekk li jiġu ħafna turisti u allura jitlu wkoll il-belt u jkun xira illi dan il-post allura li huwa għal-rekreazzjoni tal-residenti ta' hawnhekk jinżamm fi stat tajjeb. Is-Sur Kassar spjega li l-Awtorità tal-Ippjanar għadha kemm iffirmat 13 kuntratt ieħor għal proġetti simili fi 8 lokalitajiet f'Malta u Għawdex. Dawn jinkludu xogħlijiet ta' tisbieħ f'żona f'Tal-Pjetà, pavimentar ġdid fil-Fontana Għawdex, kif ukoll tħawwil ta' siġar fi triq Serejdrin Dingli f'Taslima. Is-Sindku tal-Florjana Davina Sammutħili qalet kif b'dan il-proġett kemm il-pitch kif ukoll il-ġnien innifsu ser ikunu aċċessibbli għal kulħadd. Kienet xewqa tal-Furjaniżi anzi li dan il-proġett jiġi fis-seħħ għal fatt li hawnhekk anki fis-sajf ikun frekkwentat minn ħafna sabiex jiġu jikkrejaw ruhom f'dan il-ġnien u allura bla dubju ta' xejn jekk ħajkun ġnien sabiħ, ġnien li għandu aċċessibilità għal kulħadd ħajgawdu minnhom mhix biss il-Furjaniżi iżda wkoll dawk li frekwentaw dan il-ġnien partikolari. Preżenti għall-iffirmar tal-kuntratt kien hemm il-Ministru tal-Proġetti Kapitali Ian Burge flimkien mas-Segretarju Parlamentari Chris Saġus u ħeġġu lill-Kunsilli Lokali sabiex jagħmlu użu minn dawn il-fondi u tennew l-impenn li għandu dan il-Gvern illi jkun hawn aktar postijiet għal spazji pubbliċi.